Il-housing u l-kera, l-infrastruttura u l-festi pubbliċi li ttieħdu lil ħaddiema huma fost l-oqsma li l-ħidma fuqhom se tibda f'qasir żmien. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista waqt il-programm Dis-Sett dwar il-housing il-Prim Ministru sostna li se jara li proġett li jiswa 50 miljun euro ikun amministrat bl-aħjar mod possibbli. Hemm funzjoni li nara li hija importanti li hija tal-housing biex tieħu ħsieb mhux tqassam il-postijiet, imma il-policy fir-rigward li identifika binijiet li għandhom bżonn ristorazzjoni u li jistgħu jinħarġu għal housing li tieħu ħsieb il-bini tal-proġett tal-50 miljun li għandna l-housing li għandha bżonn project management qawwi fih. L-istess dwar l-infrastruttura u dan biex jibda x-xogħol fuq l-investiment ta' 700 miljun euro fuq it-toroq ta' pajjiżna weda elettorali. Ħajkonna il-proġett ta' 100 miljun fis-sena għat-toroq, ħajkun hemm bżonn focus fuq dal-qasam tal-infrastruttura flimkien ma' idea ta' project management. Dwar il-festi pubbliċi li ttieħdu lil ħaddiema l-Prim Ministru qal li se jara li jibdew id-diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali biex jidħlu fis-seħħ mill-budget li ġej. Da taħdidiet mal-imsieħba soċjali dwar kif fil-budget li ġej ħanibdew nintroduċu il-vaganzi li ttieħdu mill-ħaddiema. Dan fil-waqt li fuq ċerti suġġetti hemm bżonn ta' diskussjoni bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Dwar il-mekkaniżmu tal-kwoti tan-nisa, il-tnaqqis tal-età tal-votazzjoni għal elezzjonijiet l-ewwel tal-Parlament Ewropew mbagħad tal-elezzjoni ġenerali li jmiss biex jonqsu għal 16-il sena. Il-diskussjoni fir-rigward tal-użu tal-marjuana rekreattiva dawn ma biss uħud mill-affarijiet ħafna x'naf. Fuq kollox il-Prim Ministru qal li jrid ikompli jibni fuq dak li qalmet u tat l-aħħar leġislatura. U matul din il-leġislatura jien naħseb ħanku qegħdin nuru kemm għandna nies ta' kapaċità fiħdan il-Partit Laburista fiħdan dan il-moviment illi dan il-proġett kbir u tant sabiħ ħajkun qed jmexxuh il qudiem.